F'sena waħda biss il-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru frankat miljuni kbar ta' euro minn bidliet f'kuntratti li ħafna minnhom kienu ilhom biex isiru snin. Saħansitra wħud minnhom jissemmew fil-pjan ta' ristrutturar. Iżda kien biss fl-aħħar xhur li ttieħdu l-passi meħtieġa. Fost oħrajn kien hemm li frankar ta' 4 miljuni u 100,000 euro fis-sena wara negozjar fuq il-kuntratt mal-kumpanija tal-catering Sky Gourmet. Kien hemm ukoll li frankar ta' 800,000 euro fuq in-negozjar tal-kiri ta' żewġ ajruplani. Filwaqt li l-kumpanija frankat 8 miljuni u 200,000 euro fis-sena fuq razzjonalizzazzjoni tal-flotta. In-negozjar mill-ġdid tal-kuntratti tal-IT u telecoms għal servizzi mogħtija lil Air Malta wassal biex kienu frankati 1,250,000 euro. Min barra hekk l-Air Malta daħlet flejjes oħra li qed jiswewha mitqlu deb biex tkompli tasal lejn ir-riżultat ta' ristrutturar. Anki jekk daqsxejn tard, dan minħabba żmien li ntilef fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Fost oħrajn sar il-beħ tal-kumpanija sussidjarja Osprey Insurance bl-aħjar offerta li kienet ta' 1,360,000 euro. Sar ukoll il-konvenju għat trasferiment tal-isma f'Salmoon Palace Hotel Co Limited lill-Gvern b'valur ta' ftit inqas minn 11 miljun euro. Intant meta fil-Parlament fejn ingħataw dawn id-dettalji tqajmu mistoqsijiet dwar il-ġejjieni tal-kumpanija, il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis ta' assigurazzjoni li l-Gvern Malti se jibqa' l-azzjonista maġġoritarju fl-Air Malta meta l-kumpanija tażel sieħeb strateġiku. Madankollu qal li f'dan l-istadju ma setax jagħti aktar informazzjoni peress li s-sitwazzjoni hija delikata u kull informazzjoni hija sensittiva. Il-ħtieġa ta' sieħeb strateġiku għall-Air Malta hija magħrufa u tkellmu dwarha kemm iċ-Chairperson Marija Mikallef kif ukoll l-Uffiċjal Eżekuttiv Philip Mikallef. Il-Ministru fakkar kif l-2012 l-Air Malta għamlet telf ta' 75 miljun euro u sa sena d-dieħla dan it-telf mistenni jinżel għal 4 miljuni. L-Air Malta tittama li sal-2017 ma tagħmilx aktar telf.